l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fil-jum tal-ġimgħa l-kbira f'Malta jispikka s-sens ta' solidarjetà mill-poplu fil-maratona ġbir ta' fondi Brispotinu Cares propju sigħat biss wara l-mixja mill-Mellieħa Sal-Furjana. Dil-maratona bdiet fid-9:15 ta' filgħodu għamlet waqfa għal ftit sigħat tul il-jum. Il-maratona tissokta fid-9 ta' filgħaxija u tibqa' għaddejja b'xandira diretta fuq l-istazzjonijiet kollha ta' televiżjoni sa nofs il-lejl. News żar l-istudios minn fejn qed tittela din il-maratona fejn Martina Fenek tkellmet dwar l-importanza ta' din il-maratona. Maratoni bħal dawn huma importanti ħafna biex Puttinu jkun jista' jkompli wettaq dawn il-proġetti u jkompli jinvesti kif fil-passat Puttinu beda jikri propju l-ewwel appartament u mbagħad xtara l-ewwel appartament sakemm eventwalment għandhom bħala Puttinu għandna żewġ blokok ta' appartamenti ġewwa Satin u issa wkoll investejna fl-ewwel binja ġewwa ċ-ċentru ta' Londra. Ġifieri proġett avvenimenti bħal dawn u attivitajiet huma importanti għalina li xituna l-kuraġġ li nkomplu investu biex inkomplu nospitaw iżjed familji Maltin u Għawċin li vjaġġaw għal-kura ġewwa l-Ingilterra. L-appell huwa wieħed biex kull min jista' jagħti semu u jibgħat donazzjoni biex ikompli jkun ta' għajnuna għall-bosta. Nħeġġeġ il-poplu Malti biex kif dejjem kien warajna fil-passat, nitlobhom biex illum ukoll ikunu magħna sabiex flimkien iwettqu dan il-proġett għaliex bħalissa din jivvjaġġaw l-Ingilterra 80 familja fix-xahar. Għalhekk huwa importanti li dan il-proġett ġewwa ċ-ċentru ta' Londra jitlesta mill-aktar fis possibbli sabiex fih inkunu nistgħu nospitaw 26 familja oħra. Tul il-jum żar il-maratona l-Prim Ministru ta' Malta Robert Abela li f'messaġġ li għamel meta ppreżenta donazzjoni f'isem il-Gvern Malti tenna l-appell dwar kemm importanti li wieħed jgħin il-Puttinu hekk kif il-fondazzjoni twettaq ħidma sfiqa. Kruċjali li nibqgħu ngħinu anke bl-għajnuna finanzjarja u hekk ukoll li f'isem il-Gvern ta' Malta llum se nagħtu donazzjoni oħra mill-Fond tal-Kawżi Soċjali ta' 50,000 euro. Biex il-ħidma sfiqa li qed tagħmel din l-għaqda volontarja tibqa' tissaħħaħ u naturalment ukoll inkomplu ngħinu lil min għaddej minn mumenti ta' diffikultà. Id-donazzjonijiet li se jinġabru se jkomplu jgħinu biex Puttinu jwettaq il-missjoni tiegħu li jipprovdi l-għajnuna lil aktar pazjenti li jkollhom bżonn isifru barra minn xtutna għall-kura.